Ir-responsabbilta ewlenija ta' mexxej ta' partit hija li jgħaqqad l-elementi diversi u n-nies flimkien. Mexxej ta' partit li jaspira għal suċċess elettorali ma jippruvax ineħħi nies li ma jafdawhx iżda li jikkonvinċihom jaħdmu flimkien. Hekk iddikjara l-eks-strateġista nazzjonalista Richard Kakija Caruana f'intervista mas Sunday Times of Malta b'referenza ċara lejn il-kap Adrian Delija u l-qasma interna fih dan il-Partit Nazzjonalista. Bitwissija lejn it-tmexxija nazzjonalista, Kakija Caruana qal li l-Partit Nazzjonalista ma jistax jaspira li jikkonvinċi votanti tal-Partit Laburista jekk qabel ma jikkonvinċix lill-attivisti nazzjonalisti, dan għaliex hemm diversi ambizzjonijiet konfliġġenti fil-partit. Saħaq li din deret fiċ-ċar fl-aħħar elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali fejn ammont ta' votanti nazzjonalisti bagħtu messaġġ li ma jemmnux li l-partit jista' jirbaħ elezzjoni ġenerali. L-eks assistent ta' Eddie Fenech-Adami u Lawrence Gonzi qabel ma' Luis Gallia meta saħaq li kien żball li nbidel l-istatut sabiex il-kap jiġi elett mit-tesserati. Saħaq li din kienet sistema li l-aħħar li ntużat kien qabel l-1977 u meta din inbidlet biex jiddeċiedu l-kunsilliera bdew isiru riformi vera fil-partit. Qabbel ukoll din is-sitwazzjoni mal-Partit Konservattiv Ingliż fejn qal li dan għadda minn 3 kapijiet qabel ma mexxej elett mill-membri tal-partit sar Prim Ministru. Kakija Caruana li hu magħruf għalkemm hu viċin tal-eks kap Simon Busuttil qal li Gallia inħatar sabiex tissaħħaq il-pożizzjoni ta' Delija. Kakija Caruana sostna li partit politiku jeżisti biex jirbaħ l-elezzjonijiet u għaldaqstant it-tmexxija preżenti għandha tisma' il-messaġġi li qed jibagħtu l-partitarji qabel ma dawn jabbandunaw il-partit darba għal dejjem fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Ma jistax ikun li t-tmexxija tibqa' bil-mentalità ta' business as usual. B'referenza għad-dikjarazzjonijiet ta' Delija li ħadd mhu ikbar mill-partit, Kakija Caruana temm jgħid li kulħadd huwa suġġett għal kritika. There can be no sacred cows għal Kakija Caruana. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.